Il-Kummissarju għall-ħarsien tal-annimali qed tappella lil groomers, pet sitters u trainers biex min jeddhom iwaħħlu kameras ta' sigurtà fil-post fejn ikunu qed jieħdu ħsieb l-annimali domestiċi biex ikollhom xjuru f'każ ta' inċident. Din hija waħda fost diversi rakkomandazzjonijiet li għamlet il-Kummissarju għall groomers, pet sitters u trainers wara li din il-ġimgħa sit ta' kelb tar-razza Yorkshire Terrier allega li l-kelb tiegħu miet wara żjara għand il-groomer. Meta tkellem ma' Times of Malta, is-sit qal li l-kelb spiċċant veterinarju b'emerġenza wara li derjaq ta' nifsu eżatt kif ħareġ mingħand il-groomer. X'ġara eżatt qatt ma jista' jkun magħruf u għaldaqstant ħafna qegħdin jisħqu li hemm bżonn li l-groomers jiġu regolati professjonalment. Il-Kummissarju Alison Bezzina spjegat li bħalissa m'hemm l-ebda liġi li tirregola l-groomers. Ħafna minnhom fil-verità ħadu l-inizjattiva huma nfushom u għamlu xi tip ta' training, hemm min għamel sa diploma u baqa' jistudja u hemm min għamel l-inqas possibbli u ħa xi kors online. Nemmen li hemm minnhom li m'għamlu xejn ukoll u li qed joffru s-servizz minħabba li kellhom xi forma ta' esperjenza fix-xogħol tagħhom. Fid-dokument li ppreżentat lill-Ministeru għad-Drittijiet tal-Annimali, il-Kummissarju qed tipproponi li l-groomers, pet sitters u trainers ikunu liċenzjati wara li jlestu kors standard u akkreditat. Qed ikun propost ukoll li jkollhom ċertu ammont ta' sigħat ta' esperjenza qabel jibdew jaħdmu mal-annimali, filwaqt li l-post fejn ikunu qed joffru s-servizzi ukoll ikun regolat bit-tagħmir neċessarju. Il-Kummissarju Bezzina qed tipproponi wkoll li kull ħanut b'dawn is-servizzi ikollu kameras tas-sigurtà. Ir-raba' rakkomandazzjoni tiegħi hi li nobbligaw il-kull min jaħdem mal-annimali f'kull aspett, f'kull senarju ġifieri, imma speċjalment il-groomers għax hija ħafna iżjed possibbli għax inti il-grooming isir f'post magħluq tista' jkollok station illi nagħmlu CCTV cameras obbligatorji għal dawn il-postijiet. B'din il-liġi jintlaħqu żewġ għanijiet. Wieħed li s-sidien ikunu jistgħu jaraw x'ikun qed jiġri jekk għal diversi raġunijiet ma jkunux jistgħu joqogħdu mal-annimal tagħhom u t-tieni li f'każ ta' inċident ikunu magħrufa l-fatti minflok ħafna spekulazzjonijiet. Persuna illi tħobb il-pet tagħha u ma tistax toqgħod miegħu jew għax ma tistax minħabba l-COVID jew ħabba l-ħin jew għax il-groomer għandha dik ir-regola, tippreferi tieħu il-pet tagħha x'imkien fejn hemm is-CCTV cameras. Jiġifieri għalkemm din għandha tidħol liġi biex nissalvagwardjaw l-annimali hija wkoll tajba għall-business.